Programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn llum flimkien Malino ħanitkellmu dwar pjanta interessanti, ix-xard. Bonġu l-ewwel nedder. Iċ-ċard qiegħda ssir popolari hawn Malta. Faċli biex titkabbar, sa ftit ta' snin ilu ma konniex familjari magħha. Imma dieħla fis-suq sew u tinogħġob ukoll. Dina tista' tgħidilha kważi sostitut tal-ispinaċi li aħna aktar mdorrin bija. Issa biex tkabbara l-ewwel nett tista' tixtriha faċilment minn nursery. U inti kull ma trid jekk se tkabbara fid-dar kif qed nippruvaw infehmu f'dal-programm, anke ġo pot żgħira faċli titkabbar. Il-pot m'għandix għalfejn, skont kemm se tagħmel ħarbdew minn hemm. Ma tista' tagħmelhom ħdej xulxin lin? Ħdej xulxin dejjem dik id-distanza ta' qisu ħana nitkellem biċ-ċentimetri, qisu 20 ċentimetru bejn waħda oħra għax tespandi, tikber. Tola l-fuq imma tikber ukoll. Din il-pjanta meta tkun waslet biex taqta' l-weraq minnha, terġa' talla dejjem il-ġdidi. Tik abbundanza ta' minn pjanta waħda. Ibisser wara li tibda tikber, mhux taqlaħħa u ħatta kollha? Ejva, hija importanti li wieħed ikun jaf. Le, inti taqta' dawk l-erba' werqiet li kibru sbieħ u tista' tużhom u wara ftit tal-ġranet terġa' tara tibda tarmi l-ġdid, ittella minn taħt. Tajjeb. Issa meta tajjeb li niżrawha din? Tajjeb, mela. Din titħawwel għandek fir-rebbija Marzu tibqa' sejjer sa Mejju. U tolleranti għas-sħana din, mhix delikata, nerġa' nsemmi l-ispinaċi, mhix delikata bħala, u anke titħawwel ukoll f'qisu minn Settembru, Ottubru, del perjodu tal-ħarifa. U kif għadna fil-bidu, id-dum it-tik il-weraq tagħha. U kemm id-dum biex tikber? Lu taf xahrejn dina tkun waslet biex tibda taqta', ma tridx daqshekk żmien. U għandha bżonn ħafna xemx, ħafna ilma? Xemx tħobba, iva. Ħafna ilma fil-bidu sakemm tqabbada u dan l-ewwel ġimgħa tara li qabdet, tirpilja u dan. Tissaqi regolari dan, tissaqi kuljum, iva. Imma mbagħad trid tara li żżomm il-ħamrija mduża. Ma tridx tħallija xotta għax bekk tiżviluppa sabiħ. Irrid ikollok ħamrija xejn ta' barra minn hawn ta' delikata hekk. Tkun maħduma minn qabel, iffertilizzata u riżultat tajjeb ikollok. Mhix daqshekk delikata din. U jattakkawha xi insetti xi ħaġa jew? Isma'ni law. Bebbux u forsi mofof ukoll, imma qed nitkellmu fuq skala żgħira. Wieħed ikollu ċans, josserva, ejja ngħidu qed jara jitrabbew xi insetti. Bidejk ukoll tnaddafha ta'. Tikkontrolla għax qed issemmi pjanti minimi, numru ta' pjanti minimi. Allura ma tridx. Hawnhekk mhux se nitkellmu fuq kura sintetika u x'naf jien. Nippruvaw nżommu kollox. Bisser għal-persuna li ħajkabbar id-dar imur jixtri pakket numru bħal dan diġà biżżejjed. Jaf ikollu ħafna. Ejba ta' xejjed tik ta' tagħmel u tikber ukoll. Fil-bidu għedlek 20 ċentimetru. Jaf forsi trid tispazja iktar ikollok fejn tagħmilha f'wisa iktar għax tikber tola u anke tifresh fil-wisa wkoll. Grazzi Lino tal-informazzjoni dwar ix-xard. Ċertament illum tallimna kif nistgħu nkabruha id-dar. Nistidinkom biex terġgħu tkunu magħna għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar.